Inawgurata mill-Prim Ministru dajsa ġdida tal-flotta tal-Kooperattiva tal-Piloti Marittimi. Id-dajsa li ngħatat l-isem ta' Sierra inħadmet hawn Malta stess bil-ħila tal-ħaddiema tas-sena b'investiment ta' €1,000,000. Il-Piloti Marittimi f'Malta huma dawk li jżommu l-portijiet għaddejjin b'mod sigur u bla xkil b'livell għoli ta' professjonaliżmu u kompetenza. L-ebda bastiment il fuq minn 500 tunnellata ma jidħol jew jitlaq minn Malta mingħajr il-gwida ta' pilota marittimu. Il-Piloti Marittimi li jagħmlu parti mill-Kooperattiva tal-Piloti Marittimi Maltin huma mħarġa skont l-ogħla standards internazzjonali u kapaċi jimmaneġġjaw l-akbar bastimenti minn bastimenti tal-containers sa cruise liners. Is-sena l-oħra biss ingħataw madwar 8,000 servizz ta' pilotaġġ fil-portijiet Maltin. Fl-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela fisser din id-dajsa bħala turija tal-fiduċja li l-industrija tpoġġi fil-ħila u l-kapaċità ta' dawk kollha involuti f'din l-industrija. Spjega li l-kompetenza u l-kapaċità tal-Piloti Marittimi Maltin tissarraf kompetittività favur l-ekonomija tal-pajjiż. Nota kif is-settur marittimu għandu potenzjal li jkompli jikber u jissaħħaħ. Hawnhekk il-Prim Ministru refera fost oħrajn għal proġett ta' shore to ship li qed jaħdem fil-Port il-Kbir u bħalissa għaddejja ħidma biex titlesta sistema oħra fil-Port il-Ħieles. Is-sistema li qed titħaddem fil-Port il-Kbir sostna l-Prim Ministru mistenni li twassal għal tnaqqis fl-emissjonijiet fl-arja sa 90% fiż-żona sal-2030 b'impatt dirett pożittiv fuq 17,000 resident. Irrefera wkoll għall-Viżjoni Malta 2050 u qal li din tidentifika s-settur marittimu bħala wieħed mill-10 oqsma ta' priorità li għandhom il-kapaċità li jsawru żvilupp sostenibbli fit-tul. Dr. Abela qal li dan is-settur mhux biss pilastru ekonomiku, iżda settur li għandu l-potenzjal li jixpruna s-sostenibilità, l-innovazzjoni, l-kompetittività. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li d-dajsa l-ġdida tirrappreżenta pass ieħor il quddiem fl-affidabilità tal-portijiet. Il-Ministru Bonnet qal li dan l-investiment mhux biss itejjeb is-sigurtà u jnaqqas ir-riski tal-operat, iżda hu rikonoxximent tal-ħaddiema kollha li ta' kuljum iżommu l-ekonomija miexja bla waqfien.